Iktar fatti jikkonfermaw kif minkejja li l-pagi f'pajjiżna huma ħafna inqas mill-medja fil-pajjiżi taż-żona euro, il-prezzijiet iżda huma ħafna ogħla. Jirriżulta li matul Mejju fil-qasam edukattiv f'pajjiżna l-ispejjeż għolew b'3.8% meta fiż-żona euro bħala medja għolew b'0.7%. Dan ifisser li x-xahar li għadda l-ispiża f'pajjiżna relatata mal-edukazzjoni għolet b'5 darbiet iktar minn kemm għolet bħala medja fiż-żona euro. Fi 11 il-pajjiż taż-żona euro, l-ispejjeż fl-edukazzjoni kienu inqas minn ta' pajjiżna u f'pajjiż partikolari, id-Danimarka, l-ispejjeż fl-edukazzjoni f'Mejju naqsu u mhux żdiedu. Mill-analiżi tal-Bank Ċentrali Ewropew jirriżultaw differenzi kbar fil-prezzijiet f'Malta u fiż-żona euro tal-kodba, ta' affarijiet ta' stationery, ta' affarijiet użati għad pinġija, ta' magazines u tal-gazzetti. F'Mejju l-kodba f'Malta bħala medja kienu 16-il darba ogħla minn kemm kienu fiż-żona euro, u dan meta kien hemm numru ta' pajjiżi fejn il-prezzijiet tal-kodba saħansitra roħsu. Min-naħa l-oħra, il-prezzijiet ta' affarijiet ta' stationery, ta' affarijiet użati għad pinġija, ta' magazines u tal-gazzetti f'Malta f'Mejju kienu 4 darbiet ogħla minn kemm kienu fiż-żona euro.